12 żagħżugħ u żagħżugħa bid-Down syndrome mexxew kafetterija l-ġurnata fejn għal dan il-jum servew il-klijenti huma wkoll. Dan bħala parti mill-proġett Coffee with a Smile li tmexxa f'kafetterija fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Dawn it-12 student u studenta huma ħbieb fih dan l-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome u għal dawn l-aħħar snin ilhom jipparteċipaw fi proġetti simili. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li awguratu rringrazzjat lil dawn iż-żgħażagħ. Hija stqarret kif proġetti bħal dawn huma xhieda ċara tal-kunċett ta' inklusività fuq il-post tax-xogħol u kif dan jista' jsir realtà. Dan huwa proġett li b'mod tanġibbli qed jurina l-kunċett ta' inklużjoni imma kif b'mod prattiku persuna li għandha diżabilità xorta waħda tista' tagħti kontribut b'saħħtu importanti fil-ħajja tax-xogħol. Nemmen li dan il-proġett jista' jkompli evolvi u jurina b'mod tanġibbli kif iż-żgħażagħ b'diżabilità għandhom rwol importanti anke fl-ekonomija tagħna. Il-mira tal-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome huwa sabiex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu b'mod aktar indipendenti u jtejbu l-ħiliet tagħhom għall-impjieg. Il-proġett huwa ffinanzjat mill-iskema Be Active li hija mmexxija mill-Aġenzija Żgħażagħ.